Lan ta' dal-ftehim kif edna fil-press conference, l-ITS bħalissa għaddej minn proċess ta' tibdil. Dal-proċess ovvjament huwa il-mira ħarija tiegħu hija li meta aħna mmorru fil-kampus il-ġdid li ħajinbena ġo Smart City, aħna nkunu bnejna kapaċità biżżejjed biex mhux sempliċement nagħmlu l-move kemm minn immove jew minn hawn immorru hemm, imma immorru hemm u nofru xi ħaġa iktar milli qed nofru s'issa. F'dan il-proċess kollu l-ITS qiegħda tagħmel partnerships ma' istituzzjonijiet kemm barranin u aħna qed nasma' mhux l-istituzzjonijiet barranin biss, imma rridu nħallsu wkoll ġewwa pajjiżna. L-MCAST għandhom areas fejn huma speċjalizzati, speċjalment fl-area tal-inġinerija u l-agribusiness, li huma żewġ areas li aħna nixtiequ ndaħlu fil-kurrikuli tagħna bħala parti minn courses li qed nofru. Minflok nerġgħu noqogħdu nivvintaw u nerġgħu tifhem the wheel is there, mela nużaw lilha mhux noqogħdu nivvintaw xi ħaġa oħra aħna. Allura qed nippartnerjaw mal-MCAST biex naħdmu flimkien u noħolqu daw is-sinerġiji bejnietna. Ħajinħolqu courses oħrajn li se jiġu offruti bejn iż-żewġ entitajiet. L-istudent se jibbenefika għax ħajkollu choice aktar wiesa' ta' courses li jista' jagħmel. U mhux biss, imma l-livell li nofru s'issa aħna nofru sal-livell 5 li huwa l-Higher National Diploma. L-għan tagħna u li fis-snin li ġejjin, jiġifieri nibdew nofru l-istudent il-possibilità li jitilgħu għal-level 6 u level 7 li huma l-degrees u l-masters degrees ukoll f'da settur li huwa tant importanti għal pajjiżna.